Ministri tal-Finanzi Ewropej qed jinsistu li jridu proposti ġodda min-naħa tal-Griegi wara li l-pajjiż ivvota kontra termini li permezz tagħhom kienu se jingħataw pakkeġġ ġdid ta' għajnuna finanzjarja. Il-Bank Ċentrali Ewropew qed jiddiskuti jekk għandux iżid l-għajnuna finanzjarja b'emerġenza lil banek Griegi li bil-mod qed jonqsilhom il-fondi. Kmieni l-għada tar-referendum il-Ministru Grieg għall-Finanzi Yanis Varoufakis ħabbar ir-riżenja tiegħu fuq blog personali online. Varoufakis qal li se jwarrab sabiex iħalli lill-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras jilħaq ftehim ma' kredituri Ewropej. Varoufakis qal li ftit wara li tħabbar ir-riżultat tar-referendum sar konxu li ċertu fazzjonijiet f'pajjiżi li ħadnu l-ewro jippreferu li ma jkunx hemm waqt laqgħat strateġiċi. Wara il-le ċara li tenna l-poplu Grieg, il-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel u l-President Franċiż François Hollande sejħu summit bejn pajjiżi li ħadnu l-ewro li se jsir it-tlieta. Il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz qal li l-vot Grieg ħoloq sitwazzjoni diffiċli iżda r-rieda tal-poplu tiġi rispettata. Esprima tama li l-Gvern Grieg ma jdumx ma jagħmel proposti kostruttivi li jwittu triq għan-negozjar, jekk le wissa ikun hemm mumenti drammatiċi. Twissija li kienet riflessa wkoll fi kliem il-Ministru Malti għall-Finanzi Edward Cicluna f'intervent fuq One Radio. Għax bla kundizzjonijiet se nagħmlu bħalma jagħmlu l-Ġermaniżi u tgħidilhom mela ma ftehmniex issa affarijiet tagħkom. Ġifieri sibu l-exit tagħkom u fendu għal raskom. Is-sitwazzjoni ħżienet dawn l-aħħar xhur. F'Jannar kien hemm programm ta' għajnuna miftiem u l-aħħar proporzjon kellu jingħata jekk il-programm jimxi sew. Ġara li s-sitwazzjoni f'dawn l-4 xhur tant ħżienet li l-Greċja għandha bżonn bailout ieħor mill-ġdid. Iżda fl-istess ħin il-Griegi qed jitolbu li jinħaffrilhom is-self. Ġifieri se tkun ferm diffiċli illi inti se ddur fuq pajjiżek. Titlobhom biex ikunu ġenerużi darb'oħra bil-kbir. U fl-istess nifs, it-tajdilhom isma' hemm jista' il-każ li dawk li tajtu fil-passat ninsew 30% minnhom qed nuża proporzjon. Se jkun ferm diffiċli. Il-kommozzjoni ma naqsitx fil-Greċja meta 61% tal-voti kienu le u 39 iva. Ħafna ħarġu jiċċelebraw fit-toroq. Il-Ministru Cicluna stqar li r-riżultat tar-referendum ma sorprendiex. Kieku jiena jew kull Ministru tal-Finanzi nagħmel referendum qabel ma nżidx taxxi, x'taħseb se jkun riżultat? Mhux il-maġġoranza jkunu kontra? Filwaqt li l-Griegi jiċċelebraw għandhom sentimenti inqas feliċi pajjiżi li qed jistennew li jingħataw il-flus lura mill-Griegi. L-aktar pajjiż li sellifhom huwa l-Ġermanja, wara hemm Franza, l-Italja u Spanja. Dan il-bailout ġdid qiegħed jikkomplika l-ħaġa. Ġifieri kieku kien biss illi nagħtu l-aħħar tranche, l-aħħar parti 7 biljuni mhux xejn, imma dak kien nistorbju kollu fuq 7 biljuni. Għas-separa sa qed nitkellmu minn isemmi 40, 50, 60 biljun.